Rita Xkembri hija uffiċjal għoli ħafna fl-uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja, responsabbli mill-investigazzjonijiet kontra l-frodi. Ftit tal-ġimgħat biss ilu, Lawrence Gonzi ħatar lil Xkembri bħala segretarju permanenti. Waqt li taħdem f'Kastilja, Xkembri kienet ukoll membru tal-Bord tas-Superviżjoni tal-Olaf li bl-investigazzjonijiet tiegħu wassal għar-riżenja ta' John Dalli minn Kummissarju Ewropew. Dwar dan in-numru ta' Ewroparlamentari kienu qajmu mistoqsijiet dwar possibilità ta' konflitt ta' interess min-naħa ta' Xkembri. Min-naħa tiegħu John Dalli kien iddikjara li Rita Xkembri kienet personalment qed tagħmel l-interrogazzjonijiet f'pajjiżna f'isem l-Olaf dwar il-każ tiegħu. Fil-Parlament Lawrence Gonzi mhux biss kien ċaħad dan, iżda kien żied li għandu rispett kbir lejn Rita Xkembri għas-serjetà u l-integrità tagħha. Il-ħadd filgħodu l-Gazzetta Malta Today żvelat każ ġdid li jikkonċerna lil Rita Xkembri. Malta Today qalet li għandha f'idejha sensiela ta' emails li juru kif l-aħħar xhur Xkembri kienet f'kuntatt mal-Far East Entertainment Group dwar interess ta' dan il-grupp fix-xiri ta' isma' fil-Casino di Venezia fil-Birgu. Tant li f'Marzu li għadda hija għamlet laqat ta' aktar minn siegħa dwar il-kwistjoni tal-Casino di Venezia fl-uffiċċju tax-xogħol tagħha mal-Gvern fit-triq in-nofsinhar fil-Belt Valletta. Dan kollu sar biksur tar-regoli tal-kodiċi għall-uffiċjali għolja tal-Gvern, għaliex l-uffiċċju tal-Prim Ministru la kien informat bil-kuntatti li Xkembri kellha dwar il-Casino di Venezia bħala parti minn xogħol privat li ma ddikjarax li kienet qed tagħmel u lanqas kien informat bil-laqgħa li organizzat fl-uffiċċju tagħha fil-Belt Valletta. Involut f'dan il-każ hemm ukoll l-Avukat Pio Valletta li huwa mifhum li kienet jaħdem mill-qrib ħafna ma' Rita Xkembri fil-każ tal-Casino di Venezia. Valletta huwa l-avukat li mbotta biex il-Gvern ħareġ permess ta' residenza speċjali lil Rakħat Aliyev, ċittadin mill-Kazakistan li kien ikkundannat 20 sena ħabs pajjiżu. Fil-jiem li għaddew fi Brussell saru allegazzjonijiet lil Viċi Prim Ministru Tonio Borg ixxaħħa mal-150,000 euro biex inħareġ dan il-permess.